Wara 22 sena ta' suċċessi mill-ewwel rappreżentazzjoni tagħha, reġa' wasal iż-żmien għat-tħejjija tal-pantomima bil-Malti għal żmien il-miliet bil-Kumpanija Teatru Rjal. Dan ix-xogħol artistiku li ttella l-ewwel darba f'Diċembru tas-sena 2000 mill-istess kumpanija se jara differenzi drastiċi. Dan għaliex it-Teatru Rjal ħasset li kellha tagħmel pass li jmiss u għall-ewwel darba il-pantomima se tkun qed toħroġ mit-Teatru tal-Istitut Kattoliku. Fil-fatt, il-pantomima li din is-sena semmiet Sleeping Beauty se tkun qed tittella f'Diċembru Jannar li ġej din id-darba f'Dar il-Mediterran għal konferenzi fil-Velt Valletta u għall-ewwel darba f'Għawdex fl-Istitut Don Bosco fir-Rabat. Dwar dan it-tibdil tkellimna ma' Pawlu Testa, direttur tal-Kumpanija Teatru Rjal, li sqar kif loġistikament is-sfida u din is-sena aktar minn qatt qabel hekk kif il-produzzjoni bl-istess nies u sett jittrasferixxu kollox li Għawdex fi ftit jiem. Staġun għadda nieħdu t-tajjeb minnu, imma mhux sa noqogħdu pereżempju il-pantomima dejjem ġibdet in-nies ngħidu iwa n-nies jiġu, le tibda mill-bidu. Kull production għandha storja lija. Għall-volja il-production ta' qabelha kienet suċċess, xorta taħdem biex iġib in-nies. Naħseb dak huwa sigriet li jaħdem. Jirriżulta li 47 persuna se jkunu qed jaħdmu fuq dan il-proġett tal din is-sena u diġà qed isiru tħejjiet neċessarji għall-istaġun festiv tal-miliet. Il-pantomima Sleeping Beauty se tittella l-ewwel ħamis 26 ta' Diċembru sa lejliet l-ewwel tas-sena f'Dar il-Mediterran. Waqt li s-sibt 4 ta' Jannar u l-għada ħadd isiru rappreżentazzjonijiet f'Għawdex. Tkellimna ma' Rodney Gawci li għas-seba' darba se jkun qed jinterpreta l-parti prinċipali tad-dama. Waqt li tenna li l-istorja bbażata fuq dik ta' Sleeping Beauty kif nafuha, hemm ħafna modifiki li jirriflettu dak li tkun ġara din is-sena. Tiednu il-kulħadd jekk humiex familji, jekk humiex żgħażagħ kbar, żgħar, u mhux huma kwathom mistieden huwa show immirat għal kulħadd, jiġifieri mhux bħal meta jien naf ngħidu hemm show ta' tfal imma nieħdu t-tfal jaraw ix-show u l-kbar ma jieħdu xejn. Dan huwa bil-kontra, dan huwa show illi kważi il-kbar jitqu iktar mit-tfal, però li t-tfal ovvjament jitpaxxew jaraw huwa ambjent safe għall-familja kollha. Il-booking għal dawn ir-rappreżentazzjonijiet kollha u miftuħ mis-sit uffiċjali ta' Teatru Rjal ktrmalta.com jew bit-telefon fuq in-numri 9947 6468 jew 9999 4987.